Jiena dejjem kont nħobb il-lingwi, kont nħobb il-vjaġġar, fl-2010 meta ġa kont qed nitgħallem il-Ċiniż, kienet ġiet opportunità biex naħdem Shanghai u hemmhekk tejjib ħafna ċ-Ċiniż tiegħi. Meta ġejt lura komplejt l-istudji tiegħi gradwajt fiċ-Ċiniż u mbagħad eventwalment ġibt il-Masters. Fil-2019 kienu kuntattjawni mill-Book Council wara li bdejt nagħti lectures l-Università fiċ-Ċiniż fl-istorja Ċiniża biex jaraw jekk irriċ li naqleb dan il-romanz miċ-Ċiniż għal Malti, jiena trombatu li kopja ħanara speċi dan il-romanz jekk huwiex biex ngħidlek jekk huwiex l-istoffa li jiena u joġobnix ukoll u li kiena inħoss li xtajb biżejjed biex naqlbu u mal-ewwel oġobni sibt ukoll li fir-romanz kien hemm partit mir-romanz li huma ambjentati propju fil-post fejn jiena kont ħdimt għal ċertu żmien. Ġo Shanghai inkluż area nħawi ta' Shanghai fejn madwar 120 sena ilu kien hemm ħafna orfanotrofi kulleġġi mmexxijin minn missjonarji Ewropej. Jiena fil-fatt kont żortu dan il-post meta kont inkun off hemmhekk u kombinazzjoni meta rajt ir-romanz sib dawn il-postijiet allura iktar tħajjart li nitraduċih. U fil-fatt ħadd ħafna gost nitraduċih kien ta' sodisfazzjon għalija u hija storja emozjonanti u sabiħa ħafna ħoġbitni. Interessanti, ma xkellim minn saqsini speċi jekk hux żball u suppost hux għoljiet il-qasab, le mhux għoljiet il-qasab, hija għoljiet il-qasab. Għoljiet il-qasab hija l-forma mqassra bit-tema marbuta ta' l-għolja tal-qasab. Il-ktieb biċ-Ċiniż propjament jismu Yemmanpo li letteralment fisser l-għolja fejn jikber il-qasab selvaġġ, ġifieri meta ġejt biex nażel x'ħansemmih bil-Malti, kien ħafna dejqat f'moħħi jekk mhux ħansemmih bżikku l-għolja fejn jikber il-qasab selvaġġ, l-għolja fejn jikber il-qasab. Però mbagħad ftakart illi apparti li huwa deskrizzjoni ta' għolja fejn jikber il-qasab selvaġġ, dan l-isem huwa wkoll l-isem tal-orfanotrofju fejn it-tifel eventwalment jispiċċa u jibda jitgħallem diversi snajja differenti. Allura rraġunajt li aħjar li din il-kelma nagħtiha xi ħta Maltija biex tkun ukoll isem ta' post, mhux ġast ġibi deskrizzjoni ta' għolja. U hemmhekk fejn li btaqal għoljiet il-qasab. Mal-ewwel kif bdejt naqra l-romanz, mill-ewwel linji indunajt li ħajkun interessanti ħafna u fil-fatti fl-ewwel linji li ħanaqra ftit minnhom issa ħanaqrahom biċ-Ċiniż u mbagħad ħanaqra ftit traduzzjoni bil-Malti u ħanindunaw li ġiegħed l-istorja dwar dan it-tifel li twilet taħsilla ħażina u spiċċa orfni u spiċċa f'orfanotrofi. Taw iba ġew banjen ġenjue xi ġew ġejtien jew an gangang man u xwei. Jew an tizong lai dao zhe ge xi jie shang bian mei you guo guo sheng ren. Mei you ren ji de zhe ge ri zi, 或者说他们都不愿意这个日子，包括他的亚爸父亲和继母。而且他自己也是在长大一些后才对生日有一些意识。可一想起这个日子，就让他感到坠入和内疚，因为这个日子也是他母亲的忌日。他的母亲在床上挣扎了3天3夜后，还没有来得及看一眼刚出生的孩子，便因难产的出血死去了。bil-Malti dawn l-ewwelin jgħidu hekk. Kien fit-19 il-jum tal-ewwel xahar tas-sena lunari Ċiniża tal-1898 li ċkejken Youqan għalaq 5 snin. Iżda minn meta wasal din id-dinja, Youqan qatt ma kien iċċelebra għelq sninu. Ħadd ma kien jiftakar dan il-jum jew ejja ngħidu li ħadd ma xtaq jiftakar fih. La missieru li kien mutu u wisqanqas it-tieni mara. U nnifsu kellu jikber ġmielu sa ma għaraf xi tfisser li talaq sninek. Jerġa' kull meta kien jiftakar dak il-jum, Youqan kien iħoss sens ta' mistħija u ħtija kbira. Għaliex dak il-jum kien ifakru f'ommu. Ommu li għal 3 ijiem u 3 lili sħaħ kienet issiltet kontra l-mewt fuq is-sodda li weldet fuqha. Imbagħad ħalliet din id-dinja wara li tilfet ħafna demm waqt il-ħlas. So hemmhekk jiena indunajt li ġiegħed l-istorja dwar dan it-tifel li tilef l-ommu li ħajjibqa' qdim dan sens ta' ħtija. Għaliex dak fil-proċess li twielet mietet ommu. Infatti, iktar qudiem fl-istorja tidħol ħafna l-sens ta' ħtija u ta' mistħija, ikun hemm anke min jibqa' jgħajru fuqha din it-tifel u t-tifel miskin ma kellux ħtija li mietet ommu waqt il-ħlas. U dik ġifieri parti mill-istorja li laqtitni ħafna biex ħajtni nkompli nittraduċi. Bħala sfidi prinċipali li iktar qed magħhom kienu kliem
li fil-Malti m'għandniex kliem għalihom għaliex huma kliem speċifikament Ċiniżi, kliem għandhom x'aqsmu ma' siġar li kitbru ċina biss. U li ovvjament m'għandniex kliem bil-Malti għalihom, qed tiġini f'moħħi pereżempju pjanta li tissema fil-ktieb li jisimha Osmanthus, l-isem xjentifiku tagħha, impjant oħra l-wisteria pereżempju li tagħmel fil-vjola u daw jissemmew fid-deskrizzjonijiet tal-ktieb u aħna m'għandniex dawn il-ktieb bil-Malti, ġifieri tittara kif ħataqlibhom bil-Malti. Ovvjament la m'għandekx kelma bil-Malti, trid tara jekk hux ħataqa' l-Ingliż, kelma bl-Ingliż, jew forsi xi kelma bit-Taljan, jew bħalma semmejt kelma bil-Latin. Trid toqgħod attent però li ma tispiċċax b'test illi huwa primarja li fih ħafna Ingliż jew li fih ħafna Latin jew ħafna Taljan. Ġifieri titqisek issib bilanċ bejn li ssib kliem approssimativi bil-Malti u tħallat bejn Latin, daqqa Ingliż, daqqa Taljan. U kemm jista' jkun ukoll tuża Malti u mbagħad fil-partijiet l-oħrajn li huwa mexxej biex inti dak li jkun qed jaqra t-test iħoss li huwa Malti naturali għax hekk inti tibda taqra translation. U ħassib li ma tinstemax tajjeb għax hemm ħafna wisq kliem pereżempju ġej minn lingwi oħrajn ma jinstemax Malti naturali, allura ħataq qalbek u ma tkomplix taqleb. Bħal kull traduzzjoni inti qed taqleb xogħol letterarju illi sar minn f'pajjiż ieħor, f'letteratura oħra, f'kuntest kulturali ieħor minn awtur f'dal-każ awtriċi oħra. Issa meta inti taqrah bħala adolescent Malti, ovvjament ħassir taf dwar dak il-pajjiż, dwar dik il-kultura u wkoll dwar il-lingwa indirettament, ġifieri għalkemm il-ktieb huwa bil-Malti, imma tħassir taf dwar il-kultura Ċiniża anke dwar il-lingwa Ċiniża għax hemm ħafna istanzi fejn jissemmew anke kliem biċ-Ċiniż, pereżempju kliem ta' ikel Ċiniż nagħmlu mod. Ismijiet ta' għodda nagħmlu mod. Kultant ġifieri jkollok il-isem il-Ċiniżi tiġi f'moħħ pereżempju tuk-tuk li kien jirkeb dan it-tifel kultant biex imur minn post tal-ieħor tal-belt. Ġifieri min qed jaqra dan il-ktieb ħajiftaħ moħħu għal kulturi oħrajn li dejjem xi ħaġa tajba fil-ħajja għax inti iktar ma titgħallem dwar kulturi oħrajn, iktar ikollok opportunitajiet il qudiem, inti tikber ukoll kulturalment u issir taf dwar kulturi oħrajn u jinfetħulek ħafna bibien. Jiena dejjem ngħid li titgħallem dwar kultura dwar pajjiż ieħor tagħmlek iżjed uman u tirrealizza kif fl-aħħar mill-aħħar li bnedmin aħna kollha l-istess. Ġifieri li kont naħdem hemmhekk iċ-Ċina din indunajt mal-ewwel minn tajjeb mill-ħażin, fl-aħħar mill-aħħar kulħadd huwa bniedem bl-istess mod u din toħroġ ħafna fil-romanz ukoll din l-umanità. Kien proġett sabiħ ħafna u sar bl-għajnuna ta' ħafna nies, il-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb għamel xogħol tajjeb ħafna fejn appoġġjani f'dan il-proġett u koll iċ-Ċentru Kulturali Ċiniż kien ġentili ħafna illi tagħna il-post biex organizzaw ukoll din it-tnedija tal-ktieb. Interessanti li ċ-Ċentru Kulturali Ċiniż ilu Malta 20 sena. Ġifieri diġà ilhom hawnhekk għal numru ta' snin jorganizzaw korsis u attivitajiet kulturali u anke korsijiet fil-lingwa Ċiniża u anke fl-Università Malta mill-Confucius Institute u Malta u ċina ilhom bir-rabtiet diplomatiċi 50 sena. Ġifieri kuntatti hawn, però jiena nħoss li hemm lokal iżjed. Hemm kuntatti anke għaliex inħoss li fost il-popolazzjoni Maltija hawn anke ċertu qisu ignoranza dwar iċ-Ċina b'ċertu stereotipi, mhux iċ-Ċiniżi biss, ġifieri ċertu stereotyping u ħafna drabi nassoċjaw iċ-Ċiniżi ma' ċertu affarijiet biss mingħajr ma naraw kemm hija rikka u sinjura l-letteratura u ċivilizzazzjoni Ċiniża li għandha storja inkredibbli, so proġetti bħal dawn żgur li iservu ta' ġid biex iż-żewġ pajjiżi jqorbu iktar lejn xulxin.